Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jippromuovi l-isport u jagħti s-sosten tiegħu l-laqdiet sportivi. Dan qalu Ryan Kallus, il-kelliem tal-oppożizzjoni għall-isport, kif jum l-indipendenza ittellaw żewġ attivitajiet sportivi oħra ta' sparar u handball bil-partiċipazzjoni ta' numru sabiħ ta' sportivi. Dawn kienu fost l-attivitajiet li Team Sport PN organizza bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-indipendenza. Ma' Net News Ryan Kallus spjega wkoll l-attivitajiet sportivi li fadal għal jiem li ġejjin. Illum qegħdin hawnhekk fix-shooting range ta' Kandja, l-kampjonat tazza indipendenza tal-isparar, però fadal 4 kampjonati oħra. Għada il-ħadd fis-sija tintlab il-finali tas Sabateo fid-daħla tad Dar Ċentrali, flaxija wkoll ikun hemm il-finali tal-Independence Cup tal-basketball fil-padiljun ta' Ali. L-erba għandna xi ħaġa ġdida li hija kompetizzjoni tal-8 ball flimkien mal-Malta 8 Ball Federation li ser tixxandar live fuq il-Net Television fid-Dar Ċentrali. U l-ħamis l-aħħar attività hija l-Masters Football illi ser tiġi milaba fil-Victor Tedesco Stadium fil-Ħamrun. Ġifieri din hija turija ta' kemm l-isport huwa parti integrali mill-Partit Nazzjonalista u llum huwa sinonimu mal-attivitajiet tal-indipendenza. Sadan it-tant fl-attività tal-isparar ipparteċipaw b'kollox 72 tiratur kemm fit-trap u kif ukoll fid-dritta, fil-waqt li fil-kompetizzjoni tal-handball ipparteċipaw 4 timijiet tal-irġiel u tan-nisa. Tul l-attivitajiet ta' jum l-indipendenza kien hemm preżenti l-koordinatur politiku Gianpier De Bono, id-deputat Kristi De Bono u d-deputat Ivan Bartolo li ppreżenta l-unuri tal-handball.